Jisu 5 snin ilu biex ngħid ġifieri kif ġiet. Kont sejra nsifer biex niltaqa' mar-raġel tiegħi, fil-fatt konna ħanieħdu holiday żgħira u kien ħafna maltem fuq l-ajruplan u stressjajt ruħi, jiena nibża ħafna mill-ajruplan. U kif ġejt lura bdejt nħoss ħafna uġieħ f'żaqqi, uġieħ kbir f'żaqqi u għedt mhux ħaġa tas-soltu. Biex speċi naqta' l-istorja fil-qasir mort għand konsulent, insomma, u bdejt ngħidlu l-istorja tal-familja. Bdejt ngħidlu l-istorja medika tal-familja li għandi kuġin fil-fatt ibati bl-istess kundizzjoni, din il-kundizzjoni għalina naħseb li għandek bħalu. Għalija nagħmlu t-testijiet, insomma, għamilna l-MRI u mill-MRI der li fil-musrana żgħira tiegħi hemm ħafna djuq jissejħu strictures u għal daqstant li kell ma jkunx jista' jgħaddi sewwa u daqstant kultant jikkawża ħafna uġieħ. Min ibati bil-kundizzjoni tiegħi li hija autoimmune disorder bħal hija d-diabete tat-tip 1, bħal huma rheumatoid arthritis, bħal huma l-myasthenia gravis, kollha kundizzjonijiet ta' dan it-tip. Ikollu is-soldati tiegħu, ġifieri il-white blood cells li jkunu għoljin iktar mill-li suppost. U flok jattakkaw ċelloli ħżiena, jattakkaw ċelloli li huma tajbin fil-ġisem tagħna stess. Meta jiġri hekk jikkawżaw ċertu ulċeri, dawn l-ulċeri mbagħad jagħmlu qishom oxra minn ġewwa u l-musrana tibda tidjieq. Minnu bħali jrid jieħu mediċina x'aktarx ta' kuljum, ġifieri nieħu l-immunosuppressants biex ibaxxu s-sistema tal-immunità, ibaxxu s-soldati. U jrid jieħu fil-każ tiegħi meta dak ma jkunx biżżejjed fil-każ tiegħi nieħu drip ukoll kull 6 ġimgħat. U nħoss li huwa importanti li nqajmu ċertu awareness fuq dawn il-kundizzjonijiet. Fil-każ tiegħi jiena għandi l-karta tad-diżabilità. Diżabilità fil-verità ma tidirx, ġifieri ma nixtieqx li nibqgħu naħsbu fid-diżabbiltajiet bħala persuna li tuża krozzi jew tuża wheelchair jew ikollha fejn naf jien xi diffikultà ta' mobilità. Mhijiex hekk biss. Nafu li hawn nies ukoll li jbagħtu minn issues ta' saħħa mentali li jitfgħuhom lura. Diżabilità hija kull kundizzjoni fil-verità tidher jew ma tidhirx li fil-verità tista' b'xi mod timpedik milli timxi fit-triq tiegħek bħal ħadd ieħor. Allura nixtieq naħdem anke fuq dawn l-issues Chris li jiena naraw anka l-logo tan-nies b'diżabilità, logo tan-nies b'diżabilità ma tgħinx lin-nies jifhmu fil-verità kemm iktar wiesa il-kunċett ta' abbiltajiet differenti. Għaliex iva tpoġġilek persuna ġew wheelchair. Poġġilek persuna ġew wheelchair. U ħafna drabi qed naraw issa anke stampi fejn juru li l-abbiltajiet jista' jkunu differenti. Nafu tajjeb ukoll li ċertu nies li jbagħtu minn ċertu kundizzjonijiet fejn naf jien bħall awtiżmu, pereżempju nies li jbagħtu bid-Down syndrome. Dawn mill-mod ta' kif iġibu ruħhom għal ċertu xogħol ikunu aħjar minn nies li ma jbatux ċertu kundizzjonijiet. Jiġifieri meta naraw il-sfera tal-abbiltajiet differenti u qed nuża din il-kelma apposta minflok diżabilità imma abbiltajiet differenti, aħna naraw fejn huma l-strong points tal-persuna u naraw fejn dik il-persuna tista' tipprometti l-iktar u tista' tagħti l-iktar kontribut.